Illum ħanaqralkom l-istorja Dilemma, storja umoristika fil-ktieb umoristiku mimli novelli li jismu Min Tila u Min Nieżel ta' Mary Louise Ellul. Inqalet problema kbira, lanqas post fejn loqgħod labra ma kien fadal. Ħejjit laqa urġenti fil-kunvent tagħhom li kien qed jaqa' biċċiet. Daru mal-mejda tal-kewba u l-komplament baqgħu hemm fis-sala jisimgħu. Hemm bżonn li nieħdu azzjoni mill-aktar fis tafux, spjegatilhom il-madre x-xieħa. Qed imutu wisq u ma fadalx iktar spazju għalina, is-soktat tgħidilhom. Is-sorjiet ħarsu lejn xulxin imħassbin. X'setgħu jagħmlu? Ma tistax iżżomm il-mewt milli toħodhom? Qamet sħiħa fis-sala iżda siktu minnu fih. Il-madre ħarġet b'soluzzjoni. Kulħadd ser ikollu rwol u wara min igor għax ħażin għalih u dbithom iju tħares bl-ikraħ minkejja li ma tarax min imnieħer għalhem. X'irridu nagħmlu mela madre? Staqsewha mimlijin kurżità. Tridu tgħidu lil sħabna s-sorjiet li għadhom ħajjin biex ma tintemx ħajjithom ħesrem minħabba xi ċuċata, qaltilhom bl-ikbar serjetà. Kif? Staqsit sala sħiħa. Eżempju, meta sor Serafina tkun ser titfixkel fit-tapit li kemm il-darba jiġrila hekk, inżommuha. B'hekk ma taqax u taħbat rasa u tingħaqad magħna l-erwieħ. Lil sor Vivi pereżempju ngħinuha timxi għax ma tarax saħħta u għad tispiċċa taħt karozza. Lil sor Lolina inżommuha fit-taraġġ għax kemm il-darba ħaditha għal rasa ma nafx kif għadha ħajja. Lil sor Rakela inżommula l-istering meta s-suq għax blamment tibda d-dejja, ma nafx kif għadha ma tkaħlitx ma xi ħajt u qatlet kunvent sorijiet. M'hawnx iktar spazju għalina l-erwieħ, tistgħu tifhmuha dil ħaġa jew le, wersqet il-madre x-xieħa. Kulħadd tagħmel sinjal brasu biex juri li fehem iżda ma tantx niżlitilhom. Mhux ser jibqgħu iktar rilassati xi dwejjaq. Il-madre ħejjiet lista twila biex kull ruħ li kien hemm fis-sala ikollu rwol, irid jew ma jridx. Sor Mina kellha vizzju tolli l-ħobs mit-toaster bil-furketta tal-metall. Ġa kienet ħadet xokk ħafif u qalba ma tantx tiflaħ, qatt ma titgħallem malli ddaħħal il-furketta ruħ Sor Fransina titfiela. Insomma, kull ruħ kellha tieħu ħsieb lil xi ħadd. L-ar waħda kienet dik tas-sor Tonina għax kellha tieħu ħsieb lis-sor Rakela. Sor Rakela kellha responsabilità ta' kors sħiħ. Van b'20 soru biex inkunu eżatti. Issa r-responsabilità waqgħet kollha fuqha x'waħda din għamlet lejl tewden għal dan il-ħsieb. Sor Rakela kienet qisha ġolf. Is-sit tal-van kien magħmula apposta għaliha, steering feed waħda u ħobża mħawra fl-oħra. L-ar meta idea tnejn ikunu okkupati bl-ikel u x-xorb u l-steering idur waħdu. Min għalli mas-suq il-bużnanna? Lila biss kellhom u lil ħadd iktar biex joħodhom għall provi tal-kant, għall-qadi u għall-isptar, iridu jibżgħu għaliha kemm jista' jkun. Ruħ Sor Tonina telet fil-van u qadet wara Sor Rakela. Kulħadd bil-qiegħda, tlaqna, għajtet Rakela. Is-sorjiet intrabtu biċ-ċontorin raddew is-salib għal ma nafx kemm il-darba u bdew ikkantaw biex jaljenaw rashom. Rakela fetħet il-kontenitur tal-ħobża li kienet ippreparat u saqet gass mal-pjanċa. Ir-roti tal-van lanqas messew mat-triq. Tonina ħasset li stonku tila minkejja li kienet truħ. X'waħda din Rakela, suq bil-mod għajtet Tonina. Insiet li ħadd ma seta' jismagħha għax kienet truħ. U fil-fatt jiena nkompli naqra nixtieq nara din l-istorja kif ħadd ispiċċa. Hawn din istorju li qed issuq, gass mal-pjanċa, van sorijiet mobbi magħha u ħannaraw naqa' jekk jirnexxielix titla s-sema jew le. Jien sa frattant ħankompli naqra.